L-għada li l-Partit Nazzjonalista ħareġ jgħid li ma jridx li jkun investigat mill-Kummissjoni Elettorali dwar skandlu pagi PN, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami insista li ma jkunux ippubblikati l-invoices. Alla ħares għal Beppe Fenekadami meta f'intervista ma' The Malta Independent kien mistoqsi għaliex ma jkunux ippubblikati l-invoices la darba qed jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma kiser ebda liġi. Allura fejn ma toħorġux l-invoices? Għax l-ħares issa nibdew nittrattaw il-relazzjonijiet kummerċjali bejn kumpanija u kumpanija fuq livell politiku. Ma mhux kumpanija kwalunkwe. Paċenzja. Fenekadami konferma wkoll li l-Partit Nazzjonalista żammandu l-eluf ta' euro f'donazzjonijiet. Donazzjonijiet li laħqu ammonti kbar u li Simon Busuttil sejħilhom maħmuġin. Jiena ngħidlu jekk il-flus tridhom lura, ħudhom lura għax aħna flus maħmuġin ma rridux. Min wara dik l-SMS tajtu l-flus lura tad-donazzjoni? Le. Lid-DB? Le. Li jingħataw il-flus lura ma kienx l-uniku ħaġa li dawwar femtu dwarha il-kap tal-Oppożizzjoni. Biex jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu għamel ġimgħat jgħid li se tinvestiga l-Kummissjoni Elettorali. Hemm investigazzjoni għaddejja dwar il-Partit Nazzjonalista u dwar il-Partit Laburista quddiem il-Kummissjoni Elettorali, aħna ħaniddefendu il-każ tagħna u m'għandna xejn x'naħbu. Iżda, issa qed jgħid li lanqas din l-investigazzjoni ma jrid u fetaħ attakk fuq il-Kummissjoni Elettorali, entità kostituzzjonali awtonoma. B'reazzjoni għal dan żdiedu d-domandi dwar x'qed jaħbi l-Partit Nazzjonalista, partikolarment il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li kien hu li ħoloq skema pagi PN.